daqs kem jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midne jina marriċ jizda joġobni li herġaluna mitri ħazina u jibda Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. ħatmu bħalek fost l-Allat mulej, għax gbirint u mejjel tal-aġeb tagħmel, inti waħdek o Alla. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Narblu ftit il-kuxjenza tagħna u nitolbu maħfra sinċira lil Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil, billi ħallejt dmirijieti, ħtijatijaj, bl-ikbar ħtijatijaj. Għalek nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħut li titolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna jwassanna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Nitolbu til-Quddisja b'suffraġġju tal-mejjet Leli Grima. Fit-tieba tiegħek mulej sawwab fi qlubna l-grazzja tiegħek. Ħallitenna nrażnu l-ġibda tagħna l-ħażin u tqawwina biex inħarsu l-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi Saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Elu il-ktieb tal-profeta Hosea. Dan jgħid il-mulej, erġa' dur Iżrael lejn il-mulej Alla tiegħek għax int tfixkilt minħabba fi ħżunitek. Ħudu kliem magħkom, duru mill-ġdid lejn il-mulej u għejdulu, int tneħħi l-ħażen kollu, il-qajt tajjeb u rroddu frott xuftejna. L-assira ma salvanix, fuq żiemel aktar ma nirkbux, lanqas ma ngħidu iżjed Alla tagħna lil xogħol idejna, għandek lil tim isib il-ħnina. Naħfrilhom għad li xxewxu kontrija minn qalbi nħobbhom, għaliex il-korla tiegħi reġgħet lura minn fuqhom. Jien għad inkun għal Iżrael bħal nida, ħajiftaħ bħal ġilju, eruq u jxenxel bħal siġra tal-luq. Jinfirxu r-rimjiet tiegħu, żbuħitu ta' siġra ta' żebbuġ, u jkun ifewwaħ qisu l-Libanu, u jerġgħu jiġu jagħmru taħt id-del tiegħi, isiru qishom ġnien, jiżbieħu qishom dilja, imbiet tal-Libanu tkun tistħajjilhom. X'għandi x'naqsam mal-idoli Efraim, kont jien li weġibtek u jien inħarsek, għalik jien bħal ċipressa dejjem tħaddar, minni tikseb il-frott. Kull min u għaref jifhem dawn il-ħwejjeġ, ħajjarafhom kull min hu bil-għaqal, għax il-mulej it-triqat tiegħu dritti, il-ġusti jimxu fihom, iżda jitfixklu fihom il-midinbin. Il-kelma tal-mulej. Jiena il-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Jiena il-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Kliem li ma nafux qiegħed nisma', neħħejtlek it-tabija minn fuq darek, ħlistlek idek mill-irfieħ tal-qoffa, fid-dwejjaq sejjaħtli u jiena ħlistek. Jiena il-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Bleħen moħbi bħal frada u Eġiptek, ħdejn l-ilma ta' Meriba ġarrabtek,
ismani poplu tiegħi ħanlumek, Izrael, mhux li kont tismani. Jiena il-mulej Alla tiegħek ismani poplu tiegħi. Ma jkollokx Alla ieħor f'nofsok, tinxtaħiex quddiem Alla barrani, jiena l-mulej Alla tiegħek li tellajtek mill-art tal-Eġittu. Jiena il-mulej Alla tiegħek ismani poplu tiegħi. Jekk il-poplu tiegħi jisma' minni, jekk Izrael jimxi fit-triqati, lilhom nitmaħħom b'qamħ mill-aħjar, inxebbaħħom bil-għasel mill-blad. Jiena il-mulej Alla tiegħek ismani poplu tiegħi. Gloria u tifħir lilek Kristu, Gloria u tifħir lilek Kristu. Indmu jgħid il-mulej għax is-saltna ta' smawiet waslet. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien wieħed mill-kittieba resa' fuq Ġesu staqsih liema wieħed fost il-kmandamenti kollu għall-ewwel. U Ġesu jieġbu, l-ewwel wieħed huwa dan: isma' Iżrael, il-mulej Alla tagħna, mulej wieħed hu. U inti għandek tħobb lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. U t-tieni huwa dan: ħobb lil għajrek bħalek innifsek. M'hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn. U qallu l-kittieb: sewa qiegħed tgħid, Mallem, għandek raġun tgħid li wieħed hemm u li ma hemmx ieħor bħliefu. Iva, li tħobb lilu b'qalbek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha, u tħobb lil għajrek bħalek innifsek u aqwa minn kull sakrifiċċju tal-ħruq u mis-sakrifiċċji kollha. Ġesu meta rah kemm kien wieġeb bil-għaqal qallu: m'intix il-bogħod mis-saltna t'Alla? Il-kelma tal-mulej. Per-evanġelika dik tal-jantur nostra delikta. Mela eżis wieħed kittib tal-liġi resa' fuq lejn Ġesu staqsih mill-kmandamenti kollha liema huwa l-akbar wieħed. U Ġesu wieġbu, l-ewwel qallu: ħobb lil Alla b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. U t-tieni jixbħu: ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Jalla eżiż dina tkun it-tweġiba tagħna l-koll, mhux biss bix-xuftejn, imma bil-mod kif qed ngħixu ħajjitna. U allura dan il-kittieb kmandament wieħed talab lil Ġesu biex jagħtih, iżda Ġesu taħt tnejn. Għaliex? Għax aħna ma nistgħux inħobbu lil Alla bla ma nħobbu iġbija tiegħu. Għax kif tista' tħobb lil Alla li ma taraħx u l-proxmu li taraħ ma tħobbux. Eżis bħalma huwa l-kmandament li tħobb lil Alla, hekk ukoll għandu jkun il-kmandament li tħobb lill-proxmu għax huwa ġbija tiegħu. U ġbija tiegħu narawha propju fil-proxmu, f'kull bniedem. Imbagħad nisemgħu lil Ġesu u jiżgurana li min tassew iħobb lil Alla u lil għajru ma jkunx bogħod mis-saltna t'Alla, u din hija l-importanti li nkunu viċin ta' Alla, mhux imwarbin minn Alla, nkunu viċin ta' Alla. U allura x'inhi din is-saltna ta' Alla li jsemmi Ġesu? Din is-saltna tal hija saltna ta' paċi, saltna ta' għena, saltna ta' ferħ u saltna ta' għaqda. Mela min iħobb lil Alla u lil proxmu bis-sinċerità kollha żgur
li jkollu l-paċi f'qalbu u s-serenità f'moħħu u anke l-feliċità matul ħajtu f'din id-dinja. Iktar u iktar imba it-gawdija eterna fil-ħajja li ġejja. Għax dak li aħna nagħmlu mal-iżdar fost dan ħuti mal-proxmu nkun qegħdin nagħmluh mal-istess Alla. Allura ħuti nitolbu l-Ġesu sabiex b'dan il-kmandament tant importanti ma nonqsuhx għax ħafna drabi fuq xejn aħna niksruha ma dak li jkun jew forsi nirrabjaw għal dak li jkun. Ħut importanti ħafna li fil-ħajja tagħna rridu nitalmu nadru. Jiena żbaljajt jien u tadruni, tiżbaljaw intom u nadirkom. Aħna l-koll bnedmin. Il-koll nistgħu niżbaljaw, imma l-importanti huwa li ma nibqgħux fl-iżbal. U allura inneħħu minn qudiem għajnejna dik il-persuna u f'dik il-persuna aħna naraw iġbija Alla biex żgur ngħinu l-kulħadd bil-wieqfa. Ħuti jeżis il-kelma Alla hija ħajja u qawwija u tarbel il-ħsibijiet tal-qalb. Nitolbu biex fil-ħajja tagħna inħallu l-kelma divina tmexxina f'kull ma naħsbu, ngħidu u nagħmlu. Għalhekk nitolbu ngħidu l-Mulej, Mulej għatina l-erf tat-tagħlim għaddis tiegħek. Mulej għatina l-erf tat-tagħlim tiegħek. Biex kulħadd jarafna bħala insara mhux biss għax jarana mmorru l-Knisja, imma wkoll għax jarana inħobbu lil ħutna nitolbu. Għal mexxejja politiċi biex ma jibnux soċjetà fuq il-kapaċità tal-bniedem, imma fuq il-valuri nitolbu. L-erf fit-tagħlim għaddis tiegħek. Biex il-ġenituri u l-edukaturi ta' tfal u żgħażagħ jifhmu l-valur tal-imħabba li tirbaħ il-biża' ħalli tidħol dejjem aktar il-konvinzjoni li inti missier li tħobb nitolbu. Mulej għatina l-erf tat-tagħlim għaddis tiegħek. Biex aħna mmorru għall-essenzjal tal-imħabba u ma nibnux il-ħajja nisranija fuq id-drawiet bla ruħ nitolbu. Għatina l-erf tat-tagħlim għaddis tiegħek. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. Mulej Alla tagħna, għatina li nqimu lilek bruħna kollha u li nħobbu lil ħutna bl-istess imħabba li urina ibnek Ġesu bi Kristu Sidna. Imbirek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit, ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna li wniedma qudiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni Mulej meħżoniti, midnob tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom
ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej ħares lejn id-doni li aħna qegħdin nikkonsagrawlek biex ikun joġbok u jiswa lilna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll kien nroddulek ħajr. Inti rid nroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb, ħalli jekk aħna l-midinbin inrażdu fina drabet ħżiena u ngħinu lil ħutna fil-bżonn sabiex inkunu nixbħu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk malqtajja blat ta' anġli, aħna nifirħu u nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċitu, tat mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, birek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej jistħolok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddis u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tlu x-xems għanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispiritu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan għall-misteru. Għaxu fil-lejli fih ingħata għalina ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġraddi l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan f'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana int o salvatur tad-dinja bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej aħna u qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġġa tiegħu, braddi l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħajju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Għaraf fija l-vittima li bis-sagrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nintlew bl-Ispiritu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li għamel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex nkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Malla Marija, ma' San Ġusepp żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, bil-Martri kollha,
ma' s-saċerdot tiegħek San George Preka u l-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba li knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja, il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqoftan Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tibat talb u xewqata dil-familja li inti ritta tinġabar madwarek. Qader mis-sirħanin lillu li dek kollha kull fejn jinsabu waqqadhom miegħek il-koll. Ħen għal-ħutna mejtin u għal-qaddej tiegħek l-grima. Għal daw kolli li ħallew dil-ħajja fis-sewa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-kol fl-imkien nitaxqu għal dejjem bis-seb tiegħek. Hemm inti tixxotta kull dema minn għajnejna. Hemm narawk Alla tagħna kif int fik innifsek. Hemm insin nixfuk għal dejjem u għal dejjem infaħruk bi Kristu Sidna li bih inti tfawar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox fl-imkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna da kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna u naħfru lil minoħat għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan għal-ġisem u bid-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Dan huwa Kristu il-ħaruf talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Jistħol jidħol taħt is-safti, stejt kelma waħda u ruħi tkun infejn. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
الدم تا كريستو يحرسني الخية ديم. Poplu tiei, egli fishatin astekina, adik in jeitim salak, dur leia miljdid halvek sobina. Illegitu ictecus halvaitek, fid desert bilmanna inat maetek, almeut ikur danaitni, mas halim in tis halapti. O poplu tiei, egli fishatin astekina, adik in jeitim salak, dur leia miljdid halvek sobinam. kellek zon xi ħaġa u ċħattilek, għalija kont tibni u jien missirek, bil-ħanezza ftati ġenbi, lejn tħajtek l-aħħar tar ta' demmi. O poplu tiei, egli fishatin astekina, adik in jeitim salak, dur leia miljdid vek sobina. Nadorawk Ġesu imberkuk. Nadorawk Ġesu imberkuk. Nadorawk Ġesu imberkuk. Nitolbu. Għamel mulejli l-grazzja qawwija tiegħek taħdem saf l-eruq ta' ruħna u ġisimna biex fidwa sħiħa aħna niksbu għal kollox il-mister qaddisa li fihom ħadna sem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kienet imbikija l-omlejn bejna fid-batija fuq salib imdendel ta' dilhom il-qalb maqsuma dak li mrar bluġieħ mituma jifet sejf in-nikel. Morru fil-paċi ta' Kristu.